It-tlieta filodu fil-qorti t'Għawdex mistenni jibda l-ġuri ta' Antni De Bono, ir-raġel tal-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono. Fit-30 ta' Ġunju l-Maġistrat Antni De Bono sab li kien hemm evidenza biex toni De Bono jitpoġġa taħt akkuża. Debonu għandu tlettax il-kapta k'uza dwar il-legalitajiet li allegatament saru fl-2013 u fis-snin ta' qabel, meta kien jokkupa l-karigat uffiċjal fil-Ministeru ta' Martu u kien responsabli biex il-Dipartiment tal-Proġetti u l-Izvilup johroċirċevuti għal-xol. Fos l-akkużi kienem dawk ta' frodi għad-dannu tal-gvern ta' Malta u diversi kontratturi. Debono ti kun akkużatu kon li abuza poteru li użu għazin min rizorsi li kienu fdati lilu minn min għabba l-kariga li kellu. Sa sitra u akkużat li rrendaru hu kompliċi fil-falsifikazzjoni ta' dokumenti privati u pubbliċi u li għamel dikjerazzjoni jitfolots. Tuni De ti kun akkużat li fis 27 april li għaddaw u fil-jim ta' qabel ma ħallix persuni għatu tarif u l-provi meħtieġa l-kawza kontrih. Fikrimi u i prova jinfluenza li xieda. Għadaw l-akkużi kolla Debono kien muxħati u sissa kien taħt liberta provizorja. Mill-evidenza l nġabret mill-prosekuzzjoni jider li antni dabono ħarġirċavuti għal-xol li suppost san fu jt fil-fontana, u jt u jt il izda fil-verita dan il xoll għat sar. Mill-in asħamis kontraturi kienu jindbatu jamlu xoll ta' konkos għal konstituenti fawdex, brispejjes kolla jithalsu minn flus il-poplu. Uħut mi xoll jt-saħan u kontra l-leġijiet ambientali u baw sejrin sal-jum tal-elezzjoni nar ta' marzu ta' Brabta madan il-kas l-ex ministru nazjonalista Giovanna De Bono li etkun investigata mill pulizija il mill partit nazjonalista ma akollu zammet fil li -ak il fil-parlament tal saħet li kien id-dritta xali ta' meldan. Min keda un l-akuzi ser jissimi il-kap oppożizzjoni oppozizjoni sajmin ba' li baqa defendir il-Giovanna De Bono u refera l-attakki fil-konfront ta' xab t tfih tajn fil għat li aċċetta il-rezenjeta ħab dispjeċir u diskrivija bħala telfa għal partit.